Matul is-sajf li ġej mistenni jerġa' jirpilja is-safar u l-ivvjaġġar lejn pajjiżi oħra. Bosta Maltin qed ifittxu li jsifru jqattaw ftit ħin ta' mistrieħ f'xi pajjiż ieħor. Hekk kif kemm pajjiżna kif ukoll pajjiżi oħra qed joqorbu lejn in-normalità wara sentejn ta' restrizzjonijiet marbuta mal-COVID-19. Qalet dan Yasmin de Brincat Hamilton, il-General Manager ta' waħda mill-kumpaniji ewlenin tal-ivvjaġġar f'pajjiżna. Hija qalet li jidher li hemm prospetti sbieħ għal dan is-sajf li mistenni jkun wieħed aħjar minn tal-2020 u l-2021. Anzi, iktar milli qed jibżgħu ishom tant iddejqu mill-biża' li issa jridu jitilqu, issa they're on their way to explore the world again speċi għax iddejqu dejjem id-dar u Malta biss. Qed nindunaw li s-sajf li għadda eżempju in-nies cruises biss. I mean, tant kienu jibżgħu għadhom isifru bl-ajruplani, allura l-cruise kienet xi ħaġa safe għalihom. Però dis-sena qed nindunaw li anke qed jitħajru jmorru bil-flights lura, jiġifieri holidays differenti, mhux just cruises. Qalet kif in-nies reġgħu qed jirrikorru għal destinazzjonijiet popolari bħal qabel bdiet il-pandemija, iżda mhux biss. Cruises minn Malta l-Malta u anke dis-sena kellna boom f'cruises fejtlu ġifieri taqbadhom minn x'imkien fl-Ewropa. Qed naraw ħafna nies interessati minn dak l-att. Ukoll għandek Dubai dejjem tkun waħda mill-popolari, għandek Spanja, Portugal, Sqallija reġgħa ġiet popolari. U mbagħad għandna wkoll long haul Amerika, Kanada. Ġew popolari wkoll. Yasmin de Brincat Hamilton sostniet li ħafna qed jażlu li jsifru waħedhom, madankollu x-xorta waħda qed ikun hemm talbiet għal tours. So, I must admit, bħalissa għadna ma bdejniex erġajna nirrankaw fuq it-tours. Ovvjament tour ikollok 30 ruħ, ġifieri 25. So, ma stajniex nagħmluhom ovvjament ħabba l-COVID, ħabba restrictions li kellna, però qed ikollna nies qed isaqsu reġgħu għalihom, jiġifieri hemm ċans li nerġgħu nibdew bil-mod il-mod nippruvaw nirrikaverjaw f'dak l-aspett ukoll. Fil-preżent, peress li bħalissa m'għandniex tours x'noffru, bażikament in-nies jippreferu jivvjaġġaw għal rashom. Jiġifieri jiġu hawnhekk, jgħidulna jien nixtieq immur dal-pajjiż, nixtieq immur hotel fiċ-ċentru u aħna nagħmluhom kollox jiġifieri tailored li huma jixtiequ imma ma jkollhomx tour leader magħhom. Il-vis jifru għal rashom bażikament. Hija sostniet li fl-aħħar sentejn ħafna rrikorrew għal cruises minħabba li dawn kienu u għadhom siguri ħafna f'dak li għandu x'jaqsam mal-COVID-19. Mela, basically il-proċedura ta' cruise hija li 48 hours qabel trid tagħmel swab test u trid turi li inti negative, trid tkun ovvjament ikollok il-booster ukoll. X'ħin tagħmel iċ-check-in trid tagħmel swab test ukoll biex turi li inti negative. U mbagħad fuq il-cruise hemm ċans li wkoll they will test you randomly. Jiġifieri n-nies jafu li żgur fuq il-cruise in-nies huma negative għalhekk iħossuhom iktar safe. Minkejja ir-restrizzjonijiet marbuta mal-COVID-19 qed jonqsu, xorta waħda r-rakkomandazzjonijiet jibqgħu li wieħed jagħmel assigurazzjoni marbuta mal-istess COVID meta jibbukkja xi safra. Qabel ma ssifer, aħna dejjem nirrekomendaw li tieħdu l-COVID cover, insurance cover. Basically, jekk inti tinqabad positive qabel ma ssifer, waqt li ssifer, you are covered. Jiġifieri inti jekk ma tistax issifer għax inqabad positive, hemmhekk you're covered for the journey u jekk inti tinqabad positive meta tkun hemmhekk jikkaverjawlek l-expenses tal-hotel, tal-flights u dawn l-affarijiet. Kompli tgħid lin-nies li jażlu li jsifru qed jieħdu in konsiderazzjoni wkoll il-gwerra bejn ir-Russja u l-Ukrajna. Naħseb għadu kmieni biex naraw x'impatt ħajħalli fuq it-turiżmu din il-gwerra. Nista' ngħidlek li ovvjament in-nies m'għadhomx jibbukjaw daqshekk għal postijiet li jmissu mal-Ukrajna u r-Russja bħal Polonja, Rumanija, dawn il-postijiet Maċedonja jippruvaw jeliminawhom u jmorru x'post differenti u daqsxejn iktar il-bogħod. Però għadna ma nistgħux inħossu l-effett tagħha bħalissa.